Il-Gvern jinsab kommess li l-mina bejn Malta u Għawdex titlesta. Fil-fatt, war li tlestaw it-testijiet ġeoloġiċi se joħroġ it-tender biex jimbarka x-xogħol fuq mina li se tfisser konnettività aħjar bejn iż-żewġ gżejjer. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta fiċ-Ċittadella wieġeb mistoqsijiet dwar setturi diversi ta' dawk li attendew u ħadu sehem fl-aħħar laqgħa minn sensiela ta' Gvern li jisma'. Fil-waqt li tenna l-impenn tal-Gvern għal-bini tal-mina tkellem ukoll dwar il-Fast Ferry. It-tender huwa pratikament lest, nemmen li ħajkun hemm interess qawwi fih biex l-Għawċin u anke l-Maltin ikunu jistgħu jittraveljaw bejn Malta u Għawdex f'ħin li jkun fast ħafna, li jkun qasir ħafna, u ma naħsibx nistgħu neskludu illi jkun hemm servizzi bejn partijiet differenti tal-gżira tagħna. Fis-sfond ta' ekonomija li tisboq kull aspettattiva fil-Gżira Awċija, il-Prim Ministru saħaq li l-pass li jmiss huwa li naslu f'sitwazzjoni fejn is-settur turistiku f'Għawdex jilħaq il-massimu tal-potenzjal tiegħu matul is-sena kollha. Joseph Muscat tkellem dwar dik li sa ftit tal-ġimgħatilu kienet it-tieqa ta' dwejra fejn qal li fil-ġranet li ġejjin se titħabbar inizjattiva li timira li tibqa' tira turisti lejn dan il-post. Nħidilkom diġà għandna interess internazzjonali sostanzjali li nagħmlu xi ħaġa jista' jkun teknoloġika, ġifieri tista' tara permezz ċertu apps, nistgħu nagħmlu xi ħaġa artistika, illi verament dak il-post issa ħa pubbliċità bla preċedent. Dan ħafna nies minn madwar id-dinja li ma kinux jafu li teżisti t-tieqa tad-dwejra saru jafu li kienet teżisti wara li waqgħet. U issa rridu mill-mitluf nieħdu nistgħu se rridu nġibuhom hawnhekk biex jaraw fejn kienet it-tieqa tad-dwejra. Lilin mill-Gżira Awċija, l-Prim Ministru saħaq li ħidmet dan il-Gvern sa mill-ewwel ġurnata kienet imsejsa fuq l-idea li jieħu d-deċiżjonijiet. Dan fl-istess ħin li tranġaw il-finanzi żdiedu l-impjiegi u tħassar id-dejn kollu li kien inġema fis-snin ta' qabel. Mistoqsi dwar is-sitwazzjoni fl-Air Malta, l-Prim Ministru qal li jinsab fiduċjuż li fix-xhur li ġejjin il-Gvern se jkun qed jagħmel turnaround bħalma għamel f'kumpaniji oħra bħal Malta. Imnebaħ minn mistoqsija dwar is-settur edukattiv, il-Prim Ministru ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jinħareġ tender għal skola ġdida internazzjonali fl-Imtarfa. Min joħodha irid jirrestawra u hemm miljuni ta' flus li hemm bżonn biex dil-binja storika tiġi rrestawrata, imma wkoll ħanitolbu kundizzjoni li jkun hemm persentaġġ ta' scholarships għal tfal Maltin li ma jaffordjawx illi jħallsu dawk il-flus. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li wara snin ta' stennija, il-partitarji Beltin sa fl-aħħar se jkollhom ground tal-futbol. L-istess għad-dilettanti tal-karozzi, fejn qal li l-Gvern se jżomm il-weda li dawn ikollhom trakka tal-karozzi bi pjan strateġiku mingħajr involviment ta' art rurali. Weda parti mill-manifest elettorali li għabbażi tiegħu ġie elett dan il-Gvern imsejjes fuq wediet li qed iwasslu biex il-ġid jasal għand kulħadd.